jien dejjem nipprova nidħol ix-xogħol b'ċertu bissima ġifieri alla volja vera huwa jafu din imdejqin ħabba s-sitwazzjoni ma dik il-ftit anke forsi ċajta waqt li ttejnu ħasel jew xi ħaġa hekk tbiddillu naqal ġurnata ġifieri huwa oltre milli nagħtu xi ħaġa l-loġi. Kirsten Zammit għandu 26 sena u ilu 5 snin jaħdem bħala infermier dejjem fis-sala tal-kura paljattiva fiċ-ċentru tal-onkoloġija Serent Nimamo Samok. Deċiżjoni li minkejja t-toqol li jista' jkollha din is-sala kienet waħda li saret speċifikament fuq talba tiegħu. Fil-bidu meta bdejt nistudja fil-verità kont ħanażel kompletament fuq il-linja tal-computer, fuq il-linja tal-IT u jekk imbagħad kelli teacher fis-sekondarja li inti daqshekk tajjeb fil-bioloġija u fix-xjentifika li għala ma tażilx ħaġek, so samtom. Żilt wieħed u wieħed. Mbagħad meta kbirt naqa' għandi ftit mill-familjari tiegħi jaħdmu infermier, għandi tnejn minnhom jaħdmu infermiera u ħajruni għal din linja ġifieri mhux dejjem kont naf li ħansir infermier, anzi fil-verità u nħobb xorta jogħġobni x-xogħol tal-computer, imma niġi issa meta naħdem da xogħol ngħid ma nagħmlux xogħol ieħor. Bħala student Kirsten kien f'sala oħra tal-onkoloġija fejn tingħata l-kimoterapija. Staqsejna lil Kirsten x'waslu biex għażel din is-sala li forsi taf tkun iktar diffikultuża minn ċertu swali oħra. Ħossni aktar imdejjaq mhux li jmut il-pazjent fil-vera xajdula, imma jekk ma jirnexxilix nżommu stabbli jew kien muġuħ u ma rnexxilix ngħinu fil-dan tal-oġieħ. Ħafna nies jgħidulek meta jkunu fis-swali oħra jgħidulek għax jiġi discharge jiġifieri għax ikun aħjar, imma eżempju f'dan l-istat fil-każ tiegħi jekk qed tgħinu li żammejtu kont żammejtlu d-dinjità tiegħu fl-aħħar ta' ħajtu jekk qed nitkellmu fuq end of life hija xorta hija xi ħaġa rewarding għalik innifsek so hija rewarding ħafna. Doris Zammit ilha taħdem bħala infermiera 43 sena. Wara l-ewwel 5 snin San Vincenz de Paul ħadmet is-sala medika għal 30 sena u issa ilha 9 snin fis-sala tal-kura paljattiva. Tenfasizza li meta l-pazjenti jkunu waslu fil-fażi tal-kura paljattiva, importanti ħafna li bħala infermiera itħoss li għandha tajn ukoll lill-qraba tagħhom. Sala aħna nippruvaw nħallu l-pazjenti sereni u kalmi. Li relatives nieħdu ħsiebhom ukoll jekk ikun hemm bżonn psychologist u affarijiet hekk aħna ikonna ħin nitkellmu magħhom nfhimhom is-sitwazzjonijiet. Xi kultant l-emozzjonijiet ukoll jiġu fuqna ma tkunx tista' żommu imma nippruvaw nagħmlu l-aħjar għax aħna qegħdin hawn biex ngħinu l-emozzjonijiet jiġu fuqek mingħajr ma trid ukoll għax taddemmu l-laħam kulħadd. Doris qalet li tħoss li x-xogħol ta' infermiera jagħtiha sodisfazzjon kbir u temmet tajt li jekk dak li jkun jagħmlu għal qalbu ikun iktar vokazzjoni milli xogħol.